Kuljum il-General Workers Union qed tirċievi bejn 80 u 100 talba għall-assistenza brabta mal-loti tal-kumpens mill-Gvern lil dawk l-eks ħaddiema tat-Tarzna li mardu minħabba li kienu esposti għall-asbestos. Il-Gvern qed jagħti l-kumpens ukoll lill-eredi tal-eks Tarznari fejn dawn l-eks ħaddiema jkunu ġew nieqsa. Is-Segretarju tat-Taqsima tal-Metall u l-Kostruzzjoni tal-General Workers Union, Jesmond Marshall, saħaq kif hemm bosta persuni milquta li diġà ħadu l-kumpens. Dan fil-waqt li nnota kif għadhom qed jaraw id-dawl każijiet ġodda li qabel qatt ma kienu għamlu talba għal kumpens u għalhekk ma kellhom l-ebda intenzjoni li joqogħdu jidħlu l-qorti kontra l-Istat jitolbu dan il-kumpens. Reazzjoni ta' daw li diġà rċevew kumpens kienet sorpriża li dina qatt ma kienu jistennuha u kien grazzi għall-Gvern li illum morna out of court settlement mingħajr il-bżonn li nqogħdu mmorru l-qorti ħlasijiet u żminijiet li ma jispiċċaw qatt. Min-naħa tan-nies l-oħrajn ħafna minnhom ma kinux jafu biha din illum qegħdin jiġu l-Union biex jieħdu iktar informazzjoni u ovvjament imbagħad jaraw jekk għandhomx każ tal-asbestos japplikaw għall-kumpens. Jesmond Marshall spjega kif kull min jaħseb li huwa intitolat għal dan il-kumpens għandu jippreżenta id-dokumenti neċessarji u dawk marbuta mal-marda. Dawn imbagħad jingħaddew lill-Ministeru għall-Finanzi fejn il-Bord jirrivedi kull każ. Marshall spjega li permezz ta' din l-inizjattiva tal-Gvern qed issir ġustizzja ma' eks Tarznari u l-familji tagħhom. Ġustizzja li ma ssirx mhix sabiħa u dawna ħafna minnhom kieku stess saqqas kienu jmorru l-qorti għax kienu qataw qalbhom li xi darba jaraw ġustizzja u issa qed jaraw ġustizzja.